ġarramxa ġeja u sejra Marija mbixkla, Marija mħabla Flaqqaf, ħakkat falċa dak li toli ta' Waħda mill-aktar bands magħrufa fil-hip-hop bil-Malti hija Nobling Show. Band li fost l-oħrajn hija magħrufa għal Marija Sabiħa u Luċija u Samuel. dak li toli ta' Meta niddeskrivi x-xena tal-hip-hop bil-Malti, normalment ngħid illi wasalna issa fit-tielet ġenerazzjoni ta' din ix-xena. L-ewwel ġenerazzjoni hija naturalment dik li fiha nsibu l-Hooli, il-Hooligan, u t-tieni ġenerazzjoni hija propju preċiż dik illi jibdew in-Nobling Show. Nobling Show illi mhux biss ikomplu ir-rap bil-Malti, imma anka joħolqu stil ta' dan it-tip ta' hip-hop fejn għandek grupp, fejn għandek nies illi qegħdin jaħdmu flimkien b'mod kollettiv. Mela inti għandek bidla mill-ewwel ġenerazzjoni fejn għandek l-identità individwali għall-identità iktar kollettiva u din sibniha wkoll ġifieri ba' oħrajn apparti Nobling Show bħal huma pereżempju sempliċement tat-triq, il-Marmalja u issa anke fit-tielet ġenerazzjoni b'oħrajn bħal pereżempju l-kapitlu 13. il-ħin waqaf iżda Toni sar Pietru dal-lemm u l-din ċaħat Marija qalba mħassra, Marija vittma Jien m'għandix xi alleanza ideoloġika partikolari mal-lingwa Maltija. Jiena l-iktar li għandi alleanza fil-verità mal-kreattività tiegħi stess, ma' dak li nixtieq noħloq, mal-karattri li bdew ibernu f'moħħi. U ħafna minn drabi dawk il-karattri jkunu Maltin għax ovvjament l-ispirazzjoni tiġi minn dak li nara madwari. Allura hekk daw il-karattri ninterprethom b'mod li mhuwiex Malti, jekk ma jitkellmux il-Malti, ħajħorġu l-ewwel ħaġa ħajħorġu folots. Tieni ħaġa anka meta jibdew ikollhom il-konverzazzjonijiet f'moħħi ma jkunux realistiċi, ċensa tal-grocer ma titkellimx bl-Ingliż, tifhem. U jekk ħajkollha argument mar-raġel, l-argument ħajkun bil-Malti. Allura dak jiena nkun qed ninterpretah bil-Malti. Luċija kienet studjuża kapaċi u intellettwali wiċċ ta' zokkor ras ta' żolqor sħabi interpretawli. Ta' kemm il-darba Il-lingwa Maltija tagħti l-awtentiċità l-karattru Malti. Ġifieri l-affarijiet li jistgħu jingħadu bil-Malti jistgħu jingħadu bl-Ingliż, però mhux se jkollhom l-istess estetika, mhux se jkollhom l-istess saħħa, mhux se jkollhom l-istess, mhux se jkunu awtentiċi, ħajinħassu. U dik hija spex ta' il-krux ta' kollox li jiena meta nieħdok fuq ġrajja, inti fl-ebda punt ma tista' tibda taħseb li din hija ġrajja fit-tizja li aħna qegħdin bħalissa fil-fantasija. Jien dik il-fantasija importanti ma niksirilek qatt għax inkella l-esperjenza ħatkun pwerili. darba ta' tbelli ħaffarijiet tal-iskantament fit-tlieta ta' filgħodu ġewwa l-liquid, il-luċija, l-maħta hemm. Waħda mill-iktar affarijiet li jolqtuk dwar in-Nobling Show hija li mhux biss jitkellmu dwar dak li huwa kontemporanju, imma jitkellmu wkoll dwar dak li huwa universali u dak li huwa l-wirt kulturali tagħna. Ġifieri apparti li jitkellmu dwar affarijiet li qegħdin jiġru fil-bandli tal-Mosta u affarijiet li jinteressawhom f'dak il-perjodu partikolari li jkun għaddej il-materjal tagħhom, jitkellmu wkoll dwar l-imħabba u relazzjonijiet b'mod universali, ġifieri tista' titkellem dwar Luċija u Samuel pereżempju dwar tnejn li huma ta' żminijiet oħra mhux neċessarjament ta' dan iż-żmien, imma iktar milli f'sens ta' nostalġija dan l-universaliżmu jorbot ukoll anke mal-idea tal-wirt kulturali. Allura anka f'xogħol aktar riċenti tagħhom naraw anka il-ħoss tal-għana jew inkella l-ħarsien tagħhom lejn l-għana u allura relazzjoni importanti ħafna li tibda ġejja issa bejn l-għana, mod partikolari l-għana Spiritu Pront u r-rap fil-hip hop. Bħalissa qiegħed naħdem fuq xi ħaġa mużikali. Qed naħdem kemm fuq silta ma' erba' rappers oħra mal-Lapes li huwa parti mill-grupp Marmalja, ma' David the Guess u ma' Shiley qed nipproduċu xi ħaġa li bħalissa ma tantx nista' nitkellem dwarha, però li għandha toħroġ sena d-dieħla.
Il-kotra qamet f'daqqa wajtet jien Maltija. Miskin minn ikasbarni, miskin minn jitħaq bija. Il-kotra għandit f'daqqa u semmet mal-irjieħ l-innu ta' Malta tagħna u l-leħen kien rebbieħ. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.